jerġa' ma jitfaċċax u jibqgħu ma jikkundannawx. L-Onorevoli Konrad Mizzi raġa' dejrlu meta jaf għal xahar sħiħ li rriduh jiġi quddiem dan il-Kumitat issa jsifer. Jiena naħseb li dan il-Kumitat illum għandu jikkundanna b'mod unanimu dan l-aġir tal-Onorevoli Konrad Mizzi. Naħseb li dak li għandu jagħmel il-Kumitat illum, Mr. Chairman, huwa li naqblu fuq data ieħor. Hija din is-sitwazzjoni fil-Partit Laburista li qed jibqa' jiddefendi lil Konrad Mizzi u l-aġir tiegħu li għal ġimgħa oħra reġa' ħarab milli jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Fl-aħħar ġimgħat, Konrad Mizzi l-ewwel ma rridx imur jiddefendi l-proġett Baby tiegħu tal-Electrogas imbagħad ma setax l-avukat tiegħu u issa sifer. Daw kollha huma skużi. Għal 4 darbiet. Issa, l-Onorevoli Konrad Mizzi kellu okkażjoni għal 4 darbiet li jiġi quddiem tal-Kumitat u jagħti x-xhieda tiegħu. U minflok għamel l-obbligu tiegħu, mhux dritt, obbligu li jiġi hawn u jixed. Jiġi hawn u jwieġeb il-mistoqsijiet. Minflok għamel l-obbligu tiegħu, l-Onorevoli Konrad Mizzi sfaċċatament jinsulta l-dal-Kumitat, jinsulta lill-Parlament Malti. Dan kollu jasal wara li l-eks deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi informa lil PAC li ma setax imur għas-seduta minħabba safar ippjanat li ma setax iħassar, safar li kien diġà ppjanat meta il-membri tal-Gvern fil-Kumitat għamlu minn kollox biex Mizzi jidher quddiem il-PAC f'dik il-ġurnata partikolari, jiġifieri għażlu l-ġurnata li fiha Mizzi kien se jkun imsifer. Ma jistax ikun illi aħna nħallu min iżeblaħna intom ukoll. Ġejtum żebbil ħabla ġejtum. Qed jitħabbik konfiċkom. U allura jkollna il-kuraġġ li l-Konrad Mizzi ngħidulu le, inti tittiġi l-ġimgħa d-dieħla, però isma' wkoll aħna nikkundannaw dak li għamilt. Ħalli nibagħtu dan il-messaġġ. Niftehmu fuq dati għal-ġimgħa d-dieħla, Mr. Chairman. F'dan il-Kumitat il-Partit Nazzjonalista huwa rappreżentat mid-deputati Beppe Fenekadami, Carola Aquilina u Ryan Kallus li min-naħa tagħhom resqu mozzjoni biex ikun ikkundannat l-aġir ta' Konrad Mizzi, mozzjoni li l-membri tal-Gvern ivvutaw kontra. Mossa li hija turija kemm il-Gvern ta' qabela qed jibqa' jiddefendih. Aħna nagħmlu mozzjoni biex nikkundannaw lil Konrad Mizzi u hekk ħanamlu. M'għandkomx il-kuraġġ. Lesti tikkundannaw il-Konrad Mizzi tal-li ħarab mill-liġi hawn? Yes or no? Aħna mhux qegħdin hawnhekk biex nagħmlu l-oppożizzjoni. Ismi li tilab biċ-ċirasa spiċċa, lesti tikkundannaw? Yes or no? Il-Prim Ministru qal li lesti tikkundannaw. Intom qed iġġibu ruhom differenti mill qal Roberta Bela. Issa jew kitab il-Prim Ministru l-bieraħ jew illum intom m'għandhomx il-kuraġġ tagħmlu li għandkom tagħmlu. Dawk favur il-mozzjoni ta' Carola Aquilina. Favur. Din hija l-mozzjoni tikkundanna l-aġir ta' Konrad Mizzi. Qed nifhem illi hawn 3 membri tal-Oppożizzjoni qed jivvotaw favur il-mozzjoni u 4 membri tal-Gvern illi qegħdin jivvotaw kontra. Biex b'dan il-vot marru totalment il-kontra minn dak li qal li se jagħmlu l-Prim Ministru Roberta Bela u għal darb'oħra iddefendew lil kollega tagħhom Konrad Mizzi. L-eks Ministru tal-Labor Konrad Mizzi issa mistenni jidher quddiem dan il-Kumitat fit-3 ta' Novembru li ġej.